Waslet il-konferma, il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ma kienx ikkonsultat dwar id-deċiżjoni li ttieħdet sabiex isiru numru ta' attivitajiet għal perjodu tal-miliet. Dan meta l-Ministru tat-Turiżmu kienet iffaċċjata bid-domandi ta' Net News wara rabja kbira illi feġġet fuq il-midja soċjali ma li ħarġu fil-beraħ il-manuvri li qed jagħmel il-Gvern u l-messaġġi konfliġġenti li qed jitwasslu. Id-deċiżjonijiet ma jsirux mill-Ministru imma mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika. Konsultazzjoni miegħu. Kien il-Ministru tas-Saħħa stess li lejliet il-laqgħa tal-Kabinet sqar li kien għadu ma jafx eżatt se jiġri fil-belt għal żmien il-miliet. Il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn ilu għal dawn l-aħħar jiem jisħaq li lanqas iklied bejn il-membri tal-familja m'għandhom isiru minħabba l-COVID u issa il-Gvern ħabbar programm ta' attivitajiet fil-belt kapitali. Ġej il-miliet, dawk il-gatherings kbar tal-familji din is-sena nevitaw. Qed nevitaw mhux biex inkunu strambi, jew biex ma nkunux soċjali, imma għax irridu nibżaw għal minnu l-aktar vulnerabbli. Qed ikollna l-imwiet. Ġimgħat li ġejjin, speċjalment il-ġimgħat li ġejjin għall-miliet, huwa eċċessivament importanti li kull wieħed waħda minna nkunu responsabbli l-miżuri l-Gvern qiegħed ipoġġi in place qegħdin hemmhekk biex nosservaw. At home or you're in a private gathering, the virus is just as deadly as when you're outside. So people need to realize that every action we do can have consequences on our own health and on the health of people around us. Iżda dan il-kliem mhuwiex l-istess bħal dak li qed jingħad mill-bqija tal-Kabinet. Għalkemm it-tlieta filgħodu kien hemm uħud mill-Ministri li bħal donhom lanqas kienu jafu x'qed jiġri eżatt jew evitaw kompletament id-domandi ta' Net News. Għaliex il-Gvern tibqa' jagħti messaġġi konfliġġenti fir-rigward tal-COVID? Il-COVID il-Gvern qed jaħdem ħafna fuq hija problema kif taf inti fl-Ewropa u fid-dinja. Ġiet inħeġġu n-nies biex joħorġu iktar il-fini. Dak huwa l-opinjoni tiegħek, l-opinjoni tiegħi hija li l-Gvern mhuwiex qiegħed jgħaddi messaġġi konfliġġenti. Ma nafx, ma rajtx id-dettalji, dispjaċin. Taqbel li jsir attivitajiet bħal dawn? M'għandix xi nżid. Ma taħsibx il-Gvern qed jibgħat messaġġi konfliġġenti fir-rigward tal-COVID? Il-priorità assoluta hija s-saħħa. Jiena bħala Ministru tal-Kultura sa nieħu ħsieb u nassigura li kull protokoll fid-dettall tiegħu jkun segwit. Il-Ministri qed jgħidu biss li s-sitwazzjoni qiegħda taħt kontroll u sempliċement baqgħu jirrepetu dak li qal Robert Abela fl-aħħar ġimgħat. Gvern qed jikkontrolla sew. Bħala Gvern qegħdin naħdmu qed nagħmlu dak kollu li nistgħu nagħmlu U naħseb pajjiżna mixi tajjeb. Filwaqt li Ġulja Farrugia taċ tifhem li l-attivitajiet fil-kapitali se jinkludu biss is-siġra tal-miliet u dwal, l-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta immexxija minn Jason Mikallef fi sqarrija qalet mod ieħor fejn semmit li se jiġu organizzati wkoll attivitajiet ta' mużika, korijiet u arti performattiva. Min-naħa tagħha il-mam ikkundannat dan kollu hekk kif dak li tħabbar qed imur kontra l-messaġġ tal-awtoritajiet tas-saħħa. Qalet li s-saħħa u s-sigurtà għandha tittieħed b'serjetà hekk kif l-infezzjonijiet u l-imwiet qegħdin dejjem jiżdiedu, sitwazzjoni li se twassal għal kollass tas-settur tas-saħħa. Il-Kamra tal-SMEs fi sqarrija separata appellat għal bilanċ u responsabbiltà waqt il-perjodu tal-festi u qalet li x-xiri tal-miliet jista' xorta jsir b'mod sigur.